Il-maġġoranza tal-membri tal-Konsil Ġenerali tal-Partit Nazjonalista għazlu l ssir elezzjoni oħra għal kap nazjonalista. Il-Konsiliera kellom mażla bejn konferma tal-kap jew elezzjoni oħra għal kap tal-partitu wara l-att spikka attenzjoni kbira fid-dar ċentrali. Il-fazzjoni ta' Idrin Delija mbuttat ta' konferma għal kap fil-waqt li dikta sajmin buzuttil l-sfiduċjat li l-Delija l darbit ħedġa tal-elezzjoni oħra tal-kap tal-partit. Beg dan ir riżultat fisser daqqa ta' ħarta da kbira l-fazzjoni ta' Delija li jissa trid elezzjoni biex iżżomm iż-żiemel tagħha. Din id-deċiżjoni issa se li teliqa ġdida l kap tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija kien diġà qal li kemm il-darba sir elezzjoni għal kap huwa jikkontesta. Fos l-ismiet oħrajn li jistaw jikkontestaw u l-issemmew en Bernard Grek li nar it f’konfoffa abat ma Jason Azzopardi f Roberta Mezzola u Teris Komodini Kakija. Dawnu huma koll kandidati tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u umifum li lan tal-fazzjoni bużuttil u li dalija jieġi eliminat għabel ma s-sir votazzjoni ta' tesserati bejn zewċ kandidati.